Naf li ħafna minnkom id-dilettanti tal-karozzi tal-moturi tħobbu anke il-baħar. Illum ħadd l-opportunità nuża d-Defender il-ġdid, partikolarment interessani ir-retractable tow hook u l-air suspension biex nara kemm fil-fatt huwa verament faċli biex inqabbad karru ta' dajsa miegħu. U la għamilna dak l-eżerċizzju niżilna dan ir-rib fil-baħar u ħadd aħjar minn Matthew Travers biex nitkellmu miegħu ftit fuq ir-ribs in ġenerali u forsi anke dan partikolarment Matt. Ir-ribs, x'inhu l-faxxinu tagħhom għaliex jogħġbuhom in-nies? Ribs iva, dan l-aħħar sar iktar popolari Malta, ċertu faċilità bl-użu ta' rib, m'għandek bżonn ħafna għajnuna. Anke hemm l-element ukoll ta' fuel savings u inqas manutenzjoni wkoll fl-aħħar tas-sena. Jekk wieħed qed jikkonsidra rib, x'inhuma l-fatturi l-iktar importanti li għandu jħares lehom? Deżin tal-ħall, ħafna manifatturi tal-ribs qed jużaw ħalz deep V li għal Malta u l-Mediterran huma tajbin għax ituk wikba soft li tkun tista' toħroġ anke f'ċertu maltemp. Bażikament ikollok il-ħall li tkun fonda ħafna ġol baħar. Ħall-fonda kemm quddiem u anke fuq wara li tik dik ir-rikba soft li forza 4 forza 5 ħriġ xorta. Apparti minn hekk? Apparti minn hekk wieħed jara wkoll il-kwalità tat-tubi. Ħafna xettiċiżmu fuq it-tubu li ma jservix għal dejjem, eċetera. Hemm dawk il-biżgħat, però fil-verità il-materjal li qed jintuża llum għandu lifespan ta' fuq 20 sena. Jiġifieri jekk wieħed jixtri rib ta' ċertu kwalità ma m'għandux dal-biżgħat. U wkoll hemm il-biża' li jekk jiġi xi inċident rib ma jissowwix li mhux il-każ ġifieri. Anke hawn Malta hawn faċilitajiet fejn jissowwa tubu ta' rib? Iva, kelli pereżempju ħbieb li kellhom inċidenti bir-ribs tagħhom li setgħu Malta stess iġibu l-materjal u jissow il-ħsarat li kellhom. Semmejt l-effiċjenza. Ħaġa li qed ninnota huwa r-ribs fejn forsi meta kont żgħir jien ir-rib kien it-tubu li qiegħed fuq il-baħar. Illum ħafna mit-tubi huma effettivament maqtugħin mill-baħar. Tista' tispjegali r-raġunar warajja di? Iva, llum il-ġurnata qed joħorġu b'diżinn li t-tubu jmiss biss intu għaddej fuq wara ġest biex ikollok dik il-stabilità f'każ ta' maltemp, però hemm diżinn ukoll li t-tubu jmiss meta r-rib ikun wieqaf, pereżempju meta tkun tfajt l-ankra fejn imbagħad għandek bżonn dik istabilità meta għandek moviment ta' nies aboard li mbagħad jiġi r-rib imiss mal-ilma minn quddiem sa wara. U jgħin anke nassumi fl-andament mbagħad meta tkun miexi xorta t-tubu ħajjejnek għal-rikba aħjar. Jgħin naqra, però llum il-ġurnata verament ġest il-biċċa ta' wara tmiss u xi kultant kważi laqqas. Ġifieri il-ħall design qed evolvi naqra li m'għandek bżonn tistri fuq it-tubi u hekk għandek inqas wear and tear ukoll fuq it-tubi. Kont ngħid la qatt ma jmiss jew kważi qatt ma jmiss il-baħar da inqas hemm problemi bħalli. Fil-fatt illum il-ġurnata ħafna ribs qed jiddiżinjawhom biex meta jkun marbut il-marina mingħajr pis ta' nies aboard laqqas imissu xejn ħalli inti m'għandekx dak il-wear and tear ħsarat meta tħalli rib għal tul ta' żmien il-marina. Insomma dejjem javvanzaw u dejjem jivvintaw affarijiet ġodda. Nitkellmu ftit fuq dan ir-rib li qegħdin fuq illum. Nuova Jolly niftakar kien ġie dak Sergio Davi konna intervistajni hawnhekk u fuq setup bħal dan ma jkbar Nuova Jolly rib u żewġ outboard Suzuki telaq minn Palermo u wasal New York waħdu single-handedly u dik kienet ir-raba avventura kbira li għamel. Nuova Jolly, għajdi daqsxejn fuq? Mela, Nuova Jolly family run business ilhom jipproduċu ribs fuq 60 sena. Illum tielet ġenerazzjoni ta' tfal għadhom jibnu dik il-passjoni tal-familja. Prodott magħmul kompletament fl-Italja, jiġifieri tubi jagħmluhom in-house huma handmade, xogħol tal-fiberglass kollox made in Italy. Prodott ta' ċertu kwalità. Range kbira l-aħħar li konna qed nitkellmu kienu qed ivaraw 50-footer bare outboards 425 horsepower il-wieħed, jiġifieri imma range ukoll
għannis li l-nis komuni ngħidulhom jien, inkluż dan li qegħdin fuq. Iva, fil-fatt huma għandhom 3 ranges, semmejna l-50 footer top of the range tagħhom cabin ribs. Hemm imbagħad ukoll il-Prince range tagħhom li huma ribs lussużi ta' ċertu kobor, però mbagħad għandhom l-entry models l-NJ kif qed naraw illum jibdew minn 6 metri sa 8 metri entry models xorta bl-istess kwalità magħmulin l-Italja. Dan li qegħdin fuq x'dimensjonijiet għandu? 6.5 meter, da, model ġdid fil-fatt li ħarġu dis-sena. Extension tal-range, dal-NJ range, l-entry models tagħhom li issa evolvu għall NJ650XL. Li notajt huwa wiesa ħafna. Ovvjament, naħseb dak huwa vantaġġ għax għandek iktar spazju abbord u possibilment iktar stabilità. Iva, dawk li xaffejt, ġifieri lum il-ġurnata ribs qed jagħmluhom usa biex tirbaħ l-ispazju, kif għattint iktar stabli wkoll fil-baħar, kunu jifilħu iktar power ukoll, ġifieri fuq 6.5 meter naraw 150 horsepower, ġifieri ċertu saħħa wkoll li rib ikun jiflaħ. Forsi żvantaġġ ta' rib qegħdin hawnhekk. Vera sabiħ għax tista' tuħu x-xemx, imma mbagħad wara ftit forsi tibda tisħon wisq il-ġurnata biex tipproteġi ruħek naħseb mhux daqshekk faċli u xejn. Mhux daqshekk faċli, però efimni għandhom tinet ta' xemx kif qed nara fuq dar-rib, alright ma tistax titatta kompletament, m'għandekx kabina, però rib hija dayboat, ġifieri ħriġ tint biex tgawdi x-xemx ukoll, mhux biex tiskappa. Però kif għadna tinet hemm anki modelli li tista' ġib hardtops jew tal-canvas jew fiberglass, ġifieri hemm protezzjonijiet li tista' Il-Maltini jħobbu jieklu, jħobbu jixorbu, ħatmur ġurnata baħar, ovvjament konsiderazzjoni kbira. Fuq rib hemm xi limitazzjoni? Ifimni l-lum il-ġurnata għandna ribs li jispekjaw fridges, cookers, anki bġiex fridges, ġifieri hemm l-element tal-lussu u l-element ta' pratikalità met fejn jidħol l-ikel u x-xorb kif inħobbu ngawdu l-baħar aħna l-Maltin, insomma. Ma fuq wieħed relattivament żgħir entry level bħal dan xorta tista' jkollok ċertu faċilitajiet? Iva, ġifieri anki fuq 6.5 meters għandek fejn twaħħal ġiex timwejjed. Għandek cool box li tista' tispekjaħ fridge. Għandek ħafna storage aboard ukoll, ġifieri anki f'dak ċokon 6.5 meters dak l-element ta' lussu u prattikalità tista' sibu wkoll eżatt. Nitkellmu ftit fuq l-outboard, Suzuki, naf li kontet naqra artiklu. Suzuki qed jikkonsidraw ma ngħidilx teknoloġija, ma innovazzjoni li l-outboard waqt li jkun qed jaħdem effettivament ikun jista' wkoll qed inaddaf l-ambjent. Tispjega li ftit fuqha? Iva. Suzuki d-Italja għandhom ħafna l-album l-ambjent, ġifieri kull sena jħorġu b'xi ħaġa biex jagħtu semhom għall-problema li hawn tal-skart u l-plastik fil-baħar. Issa ħarġu kif semmejt int, microplastic collector li ħirġa fuq il-modelli ġodda, però tista' titwaħħal anki fuq outboards Suzuki antiki, fej waqt li l-magna tittella dak l-ammont kollu tal-ilma baħar biex tkessaħ il-magna, hemm filter speċjali li qed jiġbor dawk il-microplastics li soltu qed jgħaddu minn dis-sistema tal-cooling, eżatt, mingħajr effett fuq il-performance u reliability tal-mutur. Darba qegħdin fuq is-suġġett tal-outboard għandna 150 horsepower, naf li jużaw it-terminoloġija lean burn. Xi tfisser? Iva, lean burn hija teknoloġija ta' Suzuki fejn huma ħaltu ratios differenti ta' arja u petrol biex joħolqu iktar effiċenzja. Differenza ta' pereżempju 15% inqas konsum ħdej l-outboards tagħhom stess li ħarġu qabel dit-teknoloġija. Qed ninnota dan ir-rib partikolari armat ċertu kumditajiet mhux ħażin qed nara l-winch hemmhekk ħalli l-ankra tista' topera mill-konsole, naf li għandu sound system tajba. X'inhu ma' features oħrajn li ħafna nies jispekjaw fuq ir-rib? Iva, nies ħobbu naqa' customizations u forsi aċċessorji li jkunu għall-album. Semmejt sound, semmejt ċertu kumditajiet bħal electric winches, semmejna tinet, T-tops, hemm anki navigation equipment, hemm minnu intis ħafna fuq l-fishing, ġifieri jarmaw fish finders, sistemi avvanzati ħafna. Hemm min iħobb pereżempju ta' pizzerija, kulur speċjali jew anki l-kulur ta' tubi. Illum il-ġurnata saret moda ħalli lin-nies kollhom daw il-touches tagħhom. Matt, forsi ħafna jarawha stramba li qed nitkellmu fuq ir-ribs f'dan il-perjodu deħlin fix-xitwa, ħafna nies jgħidu issa dajjes u baħar daqshekk. Hija huwa l-każ?
natu pariġ ġifieri n-nies li ħallu ribs fil-baħar sa anki Diċembru. Qabel semmejna l-prattikalità biex faċli biex toħroġ fuq rib, ma tantx għandek bżonn preparazzjonijiet u għajnuna, ġifieri ġurnata sabiħa pal-lum, battu ħriġt. Anki kondizzjoni tal-baħar ma jkunux daqshekk tajbin, rib jkun jiflaħ dak il-mowġ u xorta jkollok dik ir-rikba stabbli li tgawdi ġurnata da żminijiet. Ġifieri tista' ittawwa l-xhur tas-sajf u tutilizzaha l-perjodu itwal. Matthew, grazzi ħafna.